Diskriminazzjoni kbira fil-konfront tal-infermieri f'Monte Carmeli bil-Union tal-Infermieri u l-Wiebel MUMN tordina qatt ta' direttivi sakemm l-infermieri f'dan l-isptar ikunu stmati ta' sew. F'istqarrija l-MUMN qalet l-infermieri ta' Monte Carmeli huma l-uniċi li tħallew bla uniformi u apparat ġdid. Il-Union fakret li anki l-vetturi biex ikunu jistgħu iżuru il-pazjenti fid-djar jeħtieġ li jinbidlu. Il-Union qalet li ħafna infermiera diġà qed jużaw il-vetturi tagħhom biex jaqdu dmirhom u għal dan ftit li xejn tingħata gratitudni. L-MUMN qalet li dan kollu mhux sew fuq l-infermiera ta' Monte Carmeli li tkunu trattati bħala nies tat-tielet klassi għal ukoll li dak li kien imħabbar fil-budget hija biss retorika repetuta fl-4 budgets tal-passat. Intant il-ħadd kien imħabbar l-MUMN se tkun qed testendi wkoll id-direttiva ta' day surgery għal kull sala oħra wara li kien hemm żieda qawwija fil-listi ta' operazzjonijiet li tmexxew għal wara nofsinhar. L-MUMN saħqet li bħassoltu l-infermieri ġew injorati u konsidrati bħala xkiel partikolarment meta jitkellmu drittijiet tagħhom bat ta' emails ma jiġux imwieġba mit-tmexxija ta' Mater Dei. Għaldaqstant l-MUMN tat ultimatum li tmexxija tal-Isptar Mater Dei li jew jiltaqgħu għad-diskussjonijiet tnejn biex il-listi ikunu jirriflettu l-eżiġenzi tal-impjegati inkella it-tlieta kull sala fl-isptar ikollha tħabbat wiċċa ma' dawn id-direttivi.